Mill-ġimgħa d-dieħla irġiel omosessuali u persuni li jkunu siefru f'pajjiżi barranin se jkunu jistgħu jibdew jagħtu d-demm bis-saħħa investiment ta' €900,000. Dan ħabbru id-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Fearne waqt li kien preżenti għal żjara lill President ta' Malta George Vella kienet jagħmel fiċ-Ċentru Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-Demm fil-Gwardamanġa. Bil-apparati li daħħalna din is-sena b'investiment tal fuq minn €9,000,000 u issa li sar it-taħriġ u sar is-sertifikazzjonijiet, dawk il-pazjenti, ħafna minn dawk il-pazjenti li sa issa ma setawx jagħtu demm, ma tħallux jagħtu demm, inkluż irġiel li jkollhom attività sesswali ma' irġiel oħra, minn nhar it-tnejn se jkunu jistgħu jagħtu id-demm. Jiġifieri da jfisser li nkunu qegħdin nirkupraw mal-50 donatur, mal-50 borza demm aktar fil-ġimgħa. Ġala darba jitlestew il-verifiki fuq is-sistemi l-ġodda, irġiel gej se jkunu jistgħu jagħtu d-demm sa 3 xhur wara l-aħħar kuntatt sesswali. Fejn jitlu irġiel gej bħalma ġara f'ħafna fil-pajjiżi kollha illi neħħu il-restrizzjoni fuq daw id-donaturi ħajkun hemm differiment ta' sena għall-ewwel li mbagħad wara li nivverifikaw is-sistema tagħna jkun jista' jinżel għal 6 xhur, 4 xhur eventwalment 3 xhur ukoll. Bis-saħħa ta' dan l-investiment in-nies eliġibbli li jagħtu d-demm mistenni jiżdied b'50 donatur fil-ġimgħa. Dawn se jkunu qegħdin ikomplu jiżdiedu ma' 17,000 donatur illi s-sena l-oħra taw id-demm. Il-President Vella ta' ħajr personalment lil numru ta' donaturi li kienu qegħdin jagħtu d-demm u fakkar kif ir-riserva tad-demm mhijiex xi ħaġa infinita. S'issa hemm bilanċ li qed jintlaħaq. Dan mhux assigurat li jkun hemm iktar quddiem jekk ma jżidux id-donaturi. U l-appell tiegħi huwa li n-nies jirrealizzaw li din hija ħanajtek kważi obbligu illi wieħed jagħti d-demm ħalli min jiġi bżonn dak id-demm ħajsibu hemmhekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.